nilqawkom fostna għal din il-polza tal-għażla tal-bniet sekondarja Form 1 bniet. Propju għal din moment fejn flimkien ukoll ħanassistu għal din il-polza. Ovvjament magħna llum għandna l-notar Robert Aquilina flimkien ma' Annalise Taboni u anke Filsjan Buketta li tkun propju tittella propju l-ismijiet ta' tfal tagħna. Nibdew anke dal-mument anke permezz tal-baqsira. Nes quddiemek Mr. Qaddis, hekk nofrulek dal-mument li għandna flimkien forsi hekk mod speċjali llum nofru l-tant familju wkoll li mhux biss qegħdin isegwu di trasmissjoni imma hekk għal tant familji li aħna nservu wkoll bħala skejjel tal-Knisja, realtajiet differenti li aħna lkoll ngħixu, d-batijiet tagħna, il-mumenti ta' fer tagħna. Kompli kun int mulej dak li wkoll tmexxina, tigwidana u tħarisna wkoll fil-mixja tagħna. Bilek ukoll daw kollha li bħalissa hekk forsi fostna wkoll għaddejjem żmien partikolari u diffiċli, nitolbu mod speċjali għat-tfal. Ħadd kompli tkun int ukoll permezz tagħna li aħna wkoll inkomplu nkunu sinjal ukoll ta' tama, ta' maħfra u ta' fejqan. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Tajjeb, nitlob Annalise issa biex tispjegalna wkoll il-proċess tal-lum. Grazzi, Father Clinton. Mela nispjegalkom daqsxejn informazzjoni żgħira x'naħseb kif rajtu fuq il-lista tal-applikanti rajtu miktub il-token number. Dik hija implementata ġdida għal dan il-proċess ta' din is-sena. Kull applikant se jibda jkollu it-token number li huwa assenjat mat-tifla tagħkom. In-numru ta' token se jkun in-numru li se jittella mill-urna dal-waqt u dan in-numru li jittella huwa abbinat mal-isem, il-kunjom u n-numru tal-applikazzjoni tat-tifla tagħkom. Jekk forsi ma rajtux din il-lista tistgħu tarawha l-lista ta' parċipanti tistgħu tarawha fuq il-website fis-sezzjoni Skejjel tal-Knisja. Issa ħantikom daqsxejn informazzjoni wkoll ta' bħala applikazzjonijiet x'kellna grazzi. Mela kellna żewġ applikazzjonijiet mill-tfal tad-Djar tal-Knisja, żewġ applikazzjonijiet tal-impjegati li ddeċidew li waqgħu it-tielet kriterju, applikazzjoni bil-kriterju tal-impjegati u skola bla kontinwità li mhux ħadd tipparteċipa ma' dal-kriterju, 13 l-applikazzjoni bil-kriterju tal-aħwa, żewġ applikazzjoni bil-kriterju tal-aħwa li pparteċipaw fil-polza ġenerali, kellna żewġ applikazzjonijiet bil-kriterju 1H 1C li huwa tal-aħwa li ma jkunux applikaw fi żmien meta kien hemm il-ftuħ tal-ewwel kriterju, 16 l-applikazzjoni ta' skola bla kontinwità u għandna applikazzjoni li hija tal-impjegati li m'hemmx ftuħ fl-ewwel sena sekondarja tal-bniet għalhekk se tipparteċipa fil-polza tal-lum fil-polza tal-għażla. Għalhekk il-total ta' postijiet huwa ta' 39, żammejna post tal-kriterju tal-aħwa li applikaw għal din is-sena għalhekk it-total ta' okkupati u riservati huwa ta' 40 post. Fir-regolamenti ippubblikajna 82 post bħala total ta' postijiet okkupati u riservati huwa ta' 40 post għalhekk postijiet disponibbli huma ta' 42 post. Fil-polza tal-lum, fil-polza tal-għażla għandna 42 applikanti minn tal-ewwel kriterju li se jieħdu sehem fil-polza tissa, 16 l-applikant minn tal-iskola bla kontinwità u applikanta minn tal-impjegati minn ta' skejjel oħra. Għalhekk issa nistgħu nitfgħu in-numri ġolurna. Wara kull numru li jitla, fil-waqt li aħna nerġgħu nsemmu dak l-istess numru, wara kull lot ta' 12 imbagħad nerġgħu nfakru xulxin ukoll l-istess numru li jkunu għadhom kemm telgħu. Nibdew l-ewwel numru.
56 56. Thirty-four 34. 57 57. 36 36. 50 50. 23 23. 40 40. 31 31. 59 59. 16 16. 7 7. 15 15. Propja hemmhekk għandna l-ewwel 12 il-persuna li tellajna bħalissa n-notar qed jiverifika n-numri kollha filwaqt li issa nerġgħu nsemmu l-ewwel 12 li ġew imtella dalgħodu. Il-numri 56 34 57 36 50 23 40 31 59 16 7 u 15 15. Inkomplu numru 19 19. 54 54. 25 25. 14 14. 24 24. 13 13. 22 22. 43 43. 8 8. 48 48. 18 18. 27 27.
Miġdijt jiġu verifikati il-12 il-persuna, għani hekk 12 il-numru li telaw, u mbagħad nerġgħu nsemmu wkoll l-aħħar 12 il-numru. In-numri huma 19, 54, 25, 14, 24, 13, 22, 43, 8, 48, 18, 27. Inkomplu bl-imis 58, 58. Disaw 39. 29, 29. In-numru 5, 5. In-numru 10, 10. In-numru 1, 1. Tletin, 30. In-numru 49, 49. Tminja 28. Tnejn u 30, 32. Tminja u 30, 38. Tlieta u 30, 33. U dawn huma 12 il-numru 58, 39, 29, 5, 10, 1, 30, 49, 28, 32, 38, 33. Seba' u 30, 37. Fifty-three, 53. In-numru 17, 17. In-numru 3, 3. In-numru 52, 52. In-numru 9, 9.
In-numru 51 51. In-numru 55 55. In-numru 45 45. In-numru 26 26. In-numru 41 41. In-numru 35 35. Jiġu verifikati u issa nerġgħu naqraw l-aħħar 12 il-numru. In-numri huma dawn. 37 53 17 3 52 9 51 55 45 26 41 u 35. In-numru li jmiss in-numru 4 4. In-numru 2 2. In-numru 46 46. In-numru 42 42. In-numru 12 12. In-numru 6 6. In-numru 44 44. In-numru 20 20. In-numru 21 21. In-numru 47 47. In-numru 11 11. Issir l-aħħar verifika. In-numri huma dawn. 35 4 2 46 42 12 6 44 20 21 47 u n-numru 11 11. Tal-moment forsi Annalise tista' tispjegana il-proċess kif se jkomplu la darba għalaqna anka din l-għażla tal-lum. Grazzi Father Clinton, iva sa wasalna fit-tmiem ta' din il-polza. Infakkarkom li il-rank order number li tela illum dak se żommuh għal reġistrazzjoni tal-iskola meta tagħmlu l-għażla għall-iskola tat-tifla tagħkom. Reġistrazzjoni se tkun it-3 5 ta' Mejju ħatibda fid-9
Meta noqorbu viċin ta' reġistrazzjoni ħadd irċievu email mill-uffiċċju tagħna fejn se jkollkom l-informazzjoni bin-numru tal-iskejjel disponibbli għal kull skola u kif ukoll se jkun hemm l-informazzjoni tagħkom fejn hemmhekk se tikkonfermawna jekk hux kollu sewwa jew ikunx hemm xi aġġustamenti li rridu nagħmlu min-naħa tagħna bħal xi numru tal-mobile numbers jew email jew xi indirizz tad-dar u f'dak il-każ tirrisponduna lura billi tinformawna bl-aġġustamenti għandna bżonn nagħmlu. Min-naħa tiegħi dak kollox. Grazzi ħafna Liza, grazzi ħafna wkoll Dr. Robert u Felicien, kif ukoll it-tekniċi tagħna li wkoll issapportjaw anke din it-trasmissjoni l-Dylan Justin u anke l-Rodrik. Kienna wkoll l-osservaturi tagħna, il-Stephen kif ukoll Fadel Alistair. Grazzi tal-li segwejtuna u l-ġurnata tajba lilkom u l-familji tagħkom.